Fil-bidu ta' ġimgħa ġdida fl-eqqel tal-istaġun tas-sajf, il-pubbliku beda jirċievi SMS b'avviż u parir dwar il-mewġa ta' sħana qawwija li mistennija tolqot il-Gżejjer Maltin. Skont it-tbassir tal-Uffiċċju Meteoroloġiku, mit-tlieta it-temperatura mistennija tisboq l-40 grad Celsius. Fil-fatt, din it-twissija hija frott kollaborazzjoni bejn il-Ministeru tas-Saħħa u l-Uffiċċju Meteoroloġiku għal sistema ta' twissija bikrija f'każ ta' sħana estrema. Il-messaġġi jinkludu pariri dwar wieħed x'għandu jagħmel waqt dawn il-perjodi ta' sħana estrema li fi kliem il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela tista' toħloq problemi fil-ġisem li waslu għal ħsara irreversibbli f'organi essenzjali bħal kliwi, il-qalb u l-moħħ. Affarijiet sempliċi, tevita x-xemx diretta, iżżomm kemm jista' jkun frisk u tixrob l-ilma. Aħna impenjati li nevitaw l-imwiet f'dan il-perjodu tas-sena. Il-Ministru spjega li matul l-aħħar ġimgħat tnediet kampanja ta' għarfien għall pubbliku dwar il-periklu ta' sħana, pariri prattiċi dwar l-importanza li tixrob l-ilma biex ma tinxifx minn ġewwa, l-ilbies adattat u l-ken mix-xemx diretta fl-eqqel tagħha. Għal persuni vulnerabbli, il-Ministru kompla jispjega li ċ-ċentri ta' matul il-jum se jipprovdu ken misħana. Iċċara li dawn iċ-ċentri se jkunu disponibbli għall-individwi b'kundizzjonijiet mediċi speċifiċi u għal daqstant l-aċċess għalihom se jkun iffaċilitat miċ-ċentru ta' appoġġ tal-kura primarja. Il-pjan Beat the Heat tnieda fl-isfond ta' rapporti riċenti li qed ibassru żieda fl-imwiet marbuta ma' sħana. Studju mediku pubblikat fil-ġurnal Lancet wera kif iż-żieda fit-temperaturi se jkollha konsegwenzi kbar fil-pajjiżi Ewropej. B'Malta tintlaqat l-aktar. Jirriżulta li jekk it-temperaturi jiżdiedu bi 3 gradi Celsius, Malta se jibda jkollha 95 mewta iktar fis-sena marbuta ma' sħana għal kull 100,000 persuna. Dan ifisser madwar 6 darbit iktar mill-medja Ewropea ta' 15 mewta iktar fis-sena.